Huwa importanti li l-barra mill-Parlament il-nies jiddiskutu bejnietom xi tfisser, nissuspettaw li hemm ħafna nies li għadhom ma femux l-implikazzjonijiet tagħha u li nitolbu lil politiċi qabel ma jgħaddu l-voti jispjegaw il-verità. Ħaġa li ħassejt li għandi niġi hawnhekk huwa biex nuri l-gvern li m'hawn xejn li tilab mill-ħajja. Il-ħajja ħala Alla u Alla jliħju dilek. Malta m'għandix tintilef b'dan il-mod. Jiena favur il-ħajja, dan illum kien marċ, protesta, demonstrazzjoni, ċelebrazzjoni tal-ħajja. Jiena llum ovvjament ma kienx posti li nitkellem imma li nisma' u smajt esperjenzi ta' nies normali li ġarbu, li għaddejjin, li jafu, li huma xjenzati, huma persuni, huma familji, huma koppji u l-messaġġ huwa sempliċi ħafna. Hawn maġġoranza assoluta f'dan il-pajjiż li hija favur għall-ħajja. Il-liġi li jrid jgħaddi il-gvern hija kontra l-ħajja, ma tipproteġix id-dritt tal-ħajja, ma tipproteġix id-dritt tat-tfal u allura bil-fors fil-kuxjenza rrid nivvota kontra tagħha. Il-gvern li jisma' rrid jisma' n-nies. Dik il-ħajja li hija tant fraġli ma tistax tiddeċiedi għaliha, qed nagħtuha vuċi aħna u qed naqbżu għaliha biex ikollha futur. Il-futur bħalma kellna kollha kemm aħna. Nemmen li din il-liġi hija kontra il-ħajja mhux favur il-ħajja, nemmen li hemm ħafna gideb li qed jingħad għaliex qed nagħmlu għad il-liġi għandna bżonn nieħdu ħsieb kemm min jixtieq ikollu it-tfal u hemm mezzijiet oħrajn li ma joqtlux l-embrjuni, allura għandna bżonn nistudjaw dawk ħafna iktar milli fil-fatt minna. I just feel that it's so important that we stand together to defend the embryo because the embryo is one of us and we are no different. As a small embryo, as an adult, an elderly, we are all the same and we Maltese need to fight for what our ancestors fought for. Hawnhekk għandna bżonn insemmaw leħenna għal entitajiet ħajjiet li ma jistgħux isemmaw leħenhom. Support għal vuċijiet li m'għandhomx vuċi bħalissa, l-embrjoni, għax huma umani bħalna u m'għandhomx vuċi. Jiena ħassejt li għandi niġi hawnhekk għax il-liġi minnha nfisha anke li qalu l-esperti hija kontroversjali u jien mill-rajt hija unethical ukoll.